L-edukazzjoni tal-istudenti Maltin se tkompli fit-28 ta' Settembru, imma m'hemmx pjan konkret ta' kif. Għax hekk kif pajjiżi oħrajn għadhom qed itellgħu jinniżlu x'se jagħmlu dwar l-iskejjel, il-Ministru tal-Edukazzjoni Malti Owen Bonnici jinsab kommess. L-impenn tal-Gvern huwa li fit-28 ta' Settembru li ġej u li għedna jkomplu bl-edukazzjoni tagħhom. Madankollu eżatt kif u x'fatta għadna ma nafux. Hemm taħdidiet għaddejjin mal-stakeholders kollha li diġà bdew u li ħajkomplu għaddejjin u dawn huma uħud mill-affarijiet li qed niddiskutu magħhom. Kliem li ftit li xejn mistenni jkun ta' wens għall-ġenituri tal-istudenti, aktar u aktar għall-ġenituri ta' tfal li huma meqjusa bħala vulnerabbli u li qed jistennew pjan ċar ta' kif uliedhom se jkunu jistgħu jkomplu jirċievu l-edukazzjoni tagħhom b'mod sigur. Net News taqsal il-Ministru speċifikament x'miżuri hemm preparati biex ikunu protetti dawn it-tfal. Issa dwar dettalji kif għaddiġà qed jiġu diskussi. Ma laqdiet permetti qed jiġu diskussi ma laqdiet u l-stakeholders ewlenin. Sa issa mhux magħruf lanqas kif se jitkompla t-tagħlim fl-Università fejn iż-żona ta' Gateway għadha qed isservi bħala parti mill-isptar bil-Ministru jindika li ħafna mit-tagħlim se jkun qed isir b'mod virtwali. Sa dan it-tant l-eżamijiet tal-Metzek se jsiru b'mod normali għalkemm bżamma mal-linji gwida li jitolbu li jkun hemm minimu ta' 2 metri bejn kull student. Iżda studenti li se jpoġġu għal dawn l-eżamijiet għadhom qed jesprimu l-inkwiet tagħhom għal fatt li se jkunu magħluqin fi klassi ma' minn tal-anqas 12 persuna oħra għal sessjonijiet ta' satejn jew 3 b'riskju li jkunu esposti għal virus. Fil-linji gwida għal dawn l-eżamijiet in-numru massimu ta' studenti f'kull klassi jew sala u ta' 12. Indikazzjoni li jekk jiftħu l-iskejjel f'Settembru mhux se jkun hemm aktar minn 12 student f'kull klassi.